Il-Ministru responsabli mill-Familja Chris Sajdi konferma li l-Gvern il sejna as il-nef assoċjali mill-Budget illi għalloka f-Novembru li għadda. Chris Sajda metta dan it-naqis ta' kim mistoxi minn One News jek u iċ li jil illi jil talba li t-ġi riveduta d-deċizjoni. Issa veru l-Budget oriġinali kif kien f'Novembru kien aktar. It-naqis nef assoċjali se jammonta għal miljun u euro u se jorqod entitajiet bħal -la poċ, setqa u l-Aġenzija Support tnaqisu kol għal Kummissjoni Nazzjonali tal-Familja, il-Kummissjoni kontra droga u l-Kummissjoni għal Personi b'Dizabilità. Chris Said iġġustifika din id-deċiżjoni billi insista li minkejja li fondi se jonqsu, is-servizzi soċjali mhux li se jibqgħu l-istess talli se jiżdiedu. Ġifier dawk is-servizzi ġodda li ħabbarna xorta se jsiru. il recruitment ta' additional staff xorta se jsiru għaddej il-proċess. Proċess jħuf imma daka dejjem dejjem ongoing jieġi s-servizzi li għanna mux se jonsu, għanzi piuttost se jizdidu. fil jiem li għaddew kienu bosta li kritikaw din il-deċizjoni, fostom il-konsulenta tal federazzjoni tal-Aqdit il-li jahdmu personi b-dizabilita ġow fuq fondi, fuq rizorsi li kienu għajmurru propju għal-nis li l-aktar li huma fil-bżon fil-soċieta It-tnaqqis fil-Budget tas-Servizzi Soċjali wasal wara li l-Kommissjoni Ewropeja ddikjerat il-Budget prezentat mill-Gvern bħala mhux realistiku u talbet li gvern inaqqas in-nefqatijaw berbejn miljun euro.